Il-gvern ta' Roberta Bela għadu ma tax risposta dwar dak li qed jiġi allegat b'insistenza fuq il-mezzi tal-medja lokali, illi il-Head of Strategy tal-ħabs Svetlana Muscat organizzat laqgħat segreti fl-uffiċċju tagħha f'Kordin sabiex persuni jiltaqgħu ma' ħalif Jorgen Fenek akkużat bl-involviment tiegħu fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja. Kien il-Ministeru għall-Intern li konferma mal-Multu Today li Muscat poġġiet fuq forced leave u interrogata mill-Pulizija tan wara illi l-avukat Jason Azzopardi svela li kienet ħallit li n-negozjant Jorgen Fenek jiltaqa' ma' negozjanti oħrajn fl-uffiċċju tagħha. Sussekwentament ix-Shadow Minister għall-Intern Darren Karabozz staqsa sensiela ta' domandi lill-Ministru Byron Camilleri fost oħrajn biex jagħti raġuni għalfejn ingħata dan il-forced leave lil Svetlana Muscat. U x'passi oħrajn ittieħdu fil-konfront tagħha, fil-konfront ta' Jorgen Fenek jew persuni terzi oħrajn. Hemm ukoll dubji serji dwar ir-raġuni għaliex saru dawn il-laqgħat fil-ħabs minn persuni illi għandhom akkużi serji immens fuqhom. Min-naħa tiegħu il-Ministru Camilleri wieġeb billi ma wieġeb xejn. Kif stqarr illi preżentament għaddejja investigazzjoni min-naħa tal-Pulizija u surrealment qal li f'dan il-każ mhux se jitkellmu l-politiċi imma r-riżultati. B'reazzjoni għal dan kollu l-Partit Nazzjonalista saħaq għat-trasparenza u l-kontabbiltà sħiħa.